258,000 euro fis-sena. Daqshekk qed idaħħal David Kurmi, ċermen eżekuttiv tal-Air Malta. Dan ifisser li Clyde Caruana, l-istess Ministru tal-Finanzi li qed jappella lill-Gvern ta' Abela sabiex jissikka ċ-ċenturin, gideb fil-Parlament dwar il-paga taċ-ċermen tal-Air Malta. Fil-Parlament Clyde Caruana kien irrifjuta li jgħid kemm qed jaqla paga David Kurmi u sussekwentament stqarr illi marċieva ebda renumerazzjoni bħala ċermen eżekuttiv. Iżda issa ġie żvelat minn The Shift News illi Kurmi qed idawwar mal-21,500 euro fix-xahar, aktar minn 4,900 euro fil-ġimgħa, ekwivalenti għal aktar minn 124 euro fis-siegħa. F'mistoqsija parlamentari magħmula mid-deputat nazzjonalista Paula Mifsud Bonnici, ftit tal-ġimgħat ilu, il-Ministru Clyde Caruana kien saħaq illi Kurmi marċieva ebda remunerazzjoni madankollu minn talba skont il-libertà l-informazzjoni li saret minn The Shift News ħarġu fatti li huma totalment il-kontra. Filwaqt li l-Partit Nazzjonalista qed jisħaq illi pajjiżna m'għandux jaċċetta li Ministru jikdeb b'dan il-mod sfaċċat lill-poplu u li dan l-aġir qiegħed f'dubju kull stqarrija magħmula minnu, qiegħed jitlob lill-Kummissarju tal-Standards sabiex jinvestiga lil Clyde Caruana. Hekk ukoll qiegħed jappella l-Professur Arnold Cassola għaliex jekk verament il-Ministru tal-Finanzi gideb dan huwa aġir gravi. Dan kollu fid-dawl tal-fatt li kwart tal-popolazzjoni Malti qiegħed tissilet fil-faqar uħud ma jafux kif se jaslu sal-aħħar tax-xahar bil-Ministru mhux talli ħalla lil ta' madwaru jpappuha immissa qed jikdeb fil-Parlament. Għallastant, issa il-Kummissarju tal-Standards għandu żewġ talbiet sabiex jinvestiga lill-Ministru Clyde Caruana li fl-aħħar 24 siegħa ittabnitlu l-integrità tiegħu bil-kbir.